Fl-ewwel ta' April ta' 45 sena ilu, il-linja nazzjonali tal-ajru l-Air Malta għamlet l-ewwel titjira tagħha. Kien Prim Ministru Dom Mintoff li wara snin ta' ħidma waqqaf l-Air Malta. Mintoff ried li l-poplu Malti kollu linja nazzjonali tal-ajru tiegħu biex din ukoll tajn fl-iżvilupp ekonomiku ta' pajjiżna. Ħolma li saret realtà sabiex f'45 sena l-Air Malta ġarret aktar minn 56 miljun passiggier. Operat aktar minn miljun u mitejn titjira u għamlet aktar minn 775 miljun kilometru ta' titjiriet. Iżda kollox beda b'żewġ ajruplani mlaqma għasafar tac-comb li ma jtirux. Fl-ewwel ta' April tal-1974 ajruplan minnhom tar lejn Ruma u l-ieħor lejn Londra bi grupp ta' ġurnalisti. Simbolikament, 45 sena wara reġistraret din it-titjira lejn Londra. 45 sena wara t-titjira saret mill-kaptan Vince Grima u l-First Officer Antoinette Esposito. Mawa News esprimew il-privileġġ tagħhom li jaħdmu mal-Air Malta u li pajjiż żgħir Paltana għandu l-linja tal-ajru tiegħu. Ktibna storja 45 sena ilu fil-kodba tal-avjazzjoni ċivili ġewwa Malta u għalija speċjalment u naħseb nitkellem mal-kollegi kollha li llum kien unur li ħdemna din il-flight wara dawn is-snin kollha. Għalija kien hemm żvilupp qawwi ħafna kemm bħala airline u kemm bħala espansjoni. F'terminal numru 4 fl-aeroport ta' Heathrow f'Londra ġiet indirizzata konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministru għat-Turiżmu Grazzi, iċ-Chairman tal-Air Malta Charles Manjon u l-Kap Eżekuttiv Cliff Katkuti fejn iċċelebraw il-kisbiet u s-suċċessi f'dawn l-aħħar snin. Bl-aħħar suċċess ikun meta l-linja nazzjonali tal-ajru l-Air Malta irreġistrat il-operattiv ta' €1,200,000 wara 18 il-sena tirreġistra telf. Fl-ewwel sena tagħha l-Air Malta ġarret 53,500 passiggier. Illum kull sena ġor aktar minn 2 miljun passiggier u tagħmel 18,000 titjira. 10 ajruplani li jtiru lejn 40 destinazzjoni fosthom Londra, Katania, Pariġi, Ruma u Frankfurt. Il-Kamp Eżekuttiv tal-Air Malta Cliff Katkuti 32 sena ilu beda jaħdem bħala bdot mal-Air Malta. Kien il-First Officer li tajjara l-ewwel darba l-Airbus A320, l-ewwel Airbus li kienet ġabet l-Air Malta. B'sens ta' sodisfazzjon Cliff Katkuti qal li huwa gburi li ħadem u llum qed imexxi l-Air Malta. Obviously ċertu esperjenzi li ħadd mill-linji l-oħrajn. Nipprova naraw jaqblux, jintegrawx, ma da mhux għax jaqblu f'dik l-airline ħadmu Malta wkoll. Għalħan l-importanti nibnu fuq li jaw. Jiġifieri nuża l-esperjenza li jaw fl-Air Malta li hija tajba ħafna u naraw x'japplikax ma japplikax biex nimpruvjaw il-proċessi li jaw fl-operat. Iċ-Chairman tal-Air Malta Charles Manjon qal li biex l-Air Malta tkompli tikkompeti ma' linji tal-ajru oħrajn u allura toffri l-aqwa servizz lil passiġġieri jeħtieġ li tkompli tinvesti fil-prodott tagħha. Irridu nagħmlu l-IT minn a cost center into a revenue center biex ngħinu lill-kumpanija, ngħinuha fis-sens ngħinuha dak li huwa revenue management, capacity management u kif ukoll f'dik li hija operat. U mhux inqas ukoll li hija l-integrated IOC, ġifieri l-operat kollu ħajkun integrat biex il-scheduling, l-affarijiet li jinqalgħu kollok ajruplan li ma jistax ittajru. U affarijiet simili jkunu handled biktar effiċjenza, biktar kompetenza u fl-aqsar żmien possibbli. Il-Ministru tat-Turiżmu Grazzi qal li huwa impenjat biex jaħdem aktar għal ġejjin mill-aqwa l-Air Malta u taħar lil ħaddiema li huma parti mis-suċċess tal-Air Malta. Dawk il-famużi għasafar tac-comb li fis-sebgħinijiet apponew għalihom min-nazzjonalisti llum il-ġurnata qed jaqduna mal-Ewropa ma' North Africa, qed iżidu r-rotot il-konnettività tagħna, qed isaħħu l-business class products u apparti minn dan kollu qed joffru wkoll a social service bħal dak mediku meta nwasslu il-passiġġieri tagħna lejn l-Ingilterra u pajjiżi oħrajn, affarijiet li airlines oħrajn forsi ma jagħmluhomx. Il-Ministru żied li rridu narfu l-opportunitajiet minn Brexit u tenna kif l-Air Malta se tkompli toffri titjiriet lejn is-suq Brittaniku u taħdem biex ma jaffettwax b'mod negattiv lis-settur turistiku. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.